Madwar 210 familji li jgħixu f'postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali ser jibbenefikaw minn allokazzjoni ta' aktar minn 1,300,000 euro f'xogħlijiet ta' manutenzjoni li ser isiru foqsma ta' djar fis-Siġġiewi f'Birkirkara u f'San Ġwan. Din hija wegħda elettorali oħra tal-Gvern li qed titwettaq f'inqas minn sena. Dan bilan li x-xogħlijiet li jikkonsistu f'tibjiet, tikħil, xogħlijiet fuq il-bjut u tisbieħ fuq il-faċċati ser jagħtu dera kif ukoll nifs ġdid lil numru ta' djar f'akkomodazzjoni soċjali illi minnhom ser jitgawdew residenti kollha. One News tkellem ma' Erik Ċilja, wieħed mir-residenti tal-akkomodazzjoni soċjali fis-Siġġiewi, fejn hemmhekk qegħdin isiru x-xogħlijiet fuq 8 blokok illi fihom jgħixu total ta' 52 familja. Gvern qiegħed jolqot f'kull oqsma fil-ħajja fin-nies ta' Maltin u l-Awċin kollha. Dawn ix-xogħlijiet jagħmlu parti mill-miżura li ġiet introdotta fil-baġit li għadda fejn tul dawn l-aħħar 30 sena il-Gvern alloka l-akbar ammont ta' investiment fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Dwar dan tkellimna mas-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes. Wieħed mill-akbar investimenti li qatt sar fil-manutenzjoni tal-housing estates. Il-programm huwa li kull blokka tal-Gvern, ġifieri għandna madwar 7,200 appartament, dawn ser ikunu qegħdin jiġu indukrati u mantnuti permezz ta' dan il-programm.